It-twaqqif tal-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-klima ntlaqa mill-esperti fis-settur bħala żvilupp importanti fit-tranzizzjoni ta' pajjiżna lejn ekonomija dekarbonizzata li tmexxi l-pajjiż lejn it-trasformazzjoni soċjali, ekonomika u ambjentali tiegħu. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir hekk kif ġie spjegat li bħalissa l-Parlament qed jiddiskuti l-abbozz ta' liġi li jwaqqaf din l-awtorità. Din se tkun responsabbli għal koordinazzjoni u regolazzjoni tal-azzjoni dwar il-klima fil-waqt li tiżgura sforzi effettivi ekonomikament effiċjenti u konsistenti lejn l-adattament u l-mitigazzjoni tal-klima. Dan kollu ġie diskuss waqt laqgħa li saret mill-Ministru Mirjam Dalli flimkien mal-Professur Simon Borġ li qiegħla ambaxxatur għall-azzjoni dwar il-klima, il-biologu marittimu l-Professur Alan Dejdun, l-Akademiċi Dr. Jonathan Spiteri u Dr. Stefano Moncada u ċ-Chairperson tal-MCSD David Xwiereb. Ħadd gost niltaqa' ma' dawn l-esperti. Rajt kemm huma eċitati wkoll li ikonna din l-awtorità li verament tindirizza t-tibdil fil-klima u l-idea tagħna hija li nkomplu b'dawn id-diskussjonijiet ħalli noħorġu b'azzjonijiet li jagħmlu differenza pożittiva. Sadan it-tant il-Ministru sostniet li t-twaqqif tal-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-klima m'għandix tidher bħala mod ta' kif nilħqu l-aspettattivi esterni bħal dawk tal-Unjoni Ewropea, iżda opportunità biex intejbu reżiljenza soċjo-ekonomika ta' pajjiżna u l-kompetittività globali. Ġie spjegat kif matul id-diskussjoni l-grupp qabel li t-tibdil fil-klima għandu jiġi indirizzat mhux biss billi nimmitigaw ir-riski iżda li jiġu esplorati l-opportunitajiet li jistgħu jkunu ta' benefiċċju għas-soċjetà u l-ekonomija tagħha. Ġie enfasizzat ukoll li għandu jkun hemm approċċ komprensiv li jinvolvi l-Gvern kollu u li jkun hemm dialogu soċjali biex jappoġġja din it-trasformazzjoni. L-esperti preżenti qalu li dan jista' jintlaħaq billi jkunu involuti l-partit interessati kollha, inkluż l-edukazzjoni tat-tfal u t-taħriġ tal-għalliema. Il-grupp enfasizza wkoll li kemm l-istrateġiji ta' mitigazzjoni kif ukoll ta' adattament huma importanti li jwassal għal opportunitajiet ta' żvilupp sostenibbli.